Il-Pulizija rrifjutat li tajt jekkux se tkun qed tieħu passi kontra l-omm milli allegatament ivvintat storja dwar attentat ta' ħtif u abbuż sesswali minn raġel barrani fuq bina. Wara li jumejn ilu ġie żvelat li l-istorja kienet ivvintata mill-omm wara argument li kellha mar-raġel barrani fuq il-bajja tal-Għadira, Net News għamel kuntatt mat-taqsima tal-midja tal-Pulizija u staqsejna jekk għar-rigward ta' dan il-każ u fid-dawl tar-rapporti li l-istorja jidher li kienet ivvintata, il-Pulizija hux se tkun qed tieħu passi fil-konfront tal-omm. Imma f'risposta il-Pulizija qalet li l-investigazzjonijiet tagħhom għadhom għaddejjin u għaldaqstant ma jkunx prudenti li wieħed jikkummenta f'dan l-istadju. L-ambigwità fir-risposta tal-Pulizija tagħmilha diffiċli biex wieħed jikkonkludi jekk l-investigazzjoni għadix għaddejja fir-rigward tar-raġel ta' nazzjonalità barranija wara l-allegazzjonijiet tal-omm jew inkella fir-rigward tal-omm wara li skont rapporti fil-midja lokali rriżulta li vvintat l-istorja. Kien it-tnejn meta l-aħbarijiet tat-TVM qalu li l-istorja tal-omm ġiet imxejna peress li wara eżaminazzjoni minn tabib mhux veru li t-tifel kellu gdim jew marki ta' aggressjoni. Qalu wkoll li l-verżjoni tat-tifel ma qablitx mal-verżjoni tal-omm. Imma f'kumment riċenti miktub mill-omm stess fuq Facebook qalet li l-Pulizija għadhom għaddejjin b'xogħolhom u din gidba tal-PBS li l-każ magħluq. Iżjed tajt li kkonfermat dan mal-Pulizija stess u li dawn qalula li ma jafux kif tal-PBS ġabu hekk. Waqt li ċaħdet li xi tabib eżamina lil bina temmet tajt li se tħalli f'idejn il-Pulizija biex ikomplu jagħmlu xogħolhom.